Il-ġimgħa l-oħra f'Xara Bank kellna din l-istorja. Għanna li din it-tfajla magħna. Tfajla li l-arus tagħha qiegħed il-ħabs tixtieq li tiżżewweġ u jixtieq jiżżewweġha imma mhux qed iħalluhom. Issa ħa nagħmlu ċara tiżżewġu xit tiżżewweġ ġol ħabs inti. Għal-bidu tlabna biex nitolbu permess biex joħroġ taħt skorta u niżżewġu il-belt sewwa. Ok, u tagħmlu xi parti hawnhekk rittu. Le aħna ridna niżżewġu, jien rid inkun il-mara tiegħu. Ċerimonja? Le, ċerimonja, le, ma rridx ċerimonja. Le. Xejn, jien rrid nkun il-mara tiegħu u rrid ikun ir-raġel tiegħi sewwa. Ma ċettawx. Ma ċettawx u kien saqsihom jekk nistgħux niżżewġu ġewwa l-ħabs. U sorta rrifjutaw. Ta' jien rrid imur nara nitkellem ma' avukat biex nara x'inhuma d-drittijiet tagħna u l-avukat qalli biex nikbulu karta sewwa. Din ġiet injorata, tajt ċans xarejn jiena u rġajt mort inkellem l-avukat. U qalli biex niftħu protest ġudizzjarju. U hekk għamilna. L-għada li ftaħnieh da niżluh qafluh f'Division 6, għamel 3 ijiem hemmhekk u 3 li bla saqqu, bla fan f'Lulju u Awwissu, bla toilet, bażikament għal xejn. Jien kif rajtek rġajt mort ninkellem l-avukat għax tafejna fjena ma ksirniex il-liġi ma kellux għalfejn qafel u niftakar kien kiteb ittra lill-Ministru. Mort bija l-Ministeru u l-għada ħarġuh sewwa minn Division 6. Nħarġuh daw jiena l-għada mort nitfalu l-ħwejjeġ normali u litri li nitfalu kull ġimgħa u laqgħuni żewġ uffiċjali mal-gejt u qalu li inti ma tistax tidħol il-ħabs. Saqsejthom. Ġifieri waqfuk milli taraħ ukoll. Waqfuni anke milli sempliċement nitfalu l-flus da. Milli naħsillu l-ħwejjeġ, ma nistax niġbor il-ħwejjeġ tiegħu dajjen, ma nistax nitfalu l-ħwejjeġ. Ġifieri kemm ilek ma taraħ inti? Jien nagħlaq 3 xhur ma naraħ. Ma tistax taraħ. Ma nistax naraħ. Ħasaqsijilek, qabduk b'xi ħaġa, iridu jagħmlulek strip search u ma Jiena strip search ċettajtx. kemm il-darba kelli qatt ma rifjutajta. Ekku. L-arus tiegħi qatt ma qabduh bidrogi għax jekk priġunier inqabad bidrogi jkollu 6 xhur visti minn wara ħġieġa. Jien laqqas dawk m'għandi. Jien ili 3 xhur ma naraħ. U wara l-programm is-Sindku tal-Belt Alfred Zammit ċempel il-Peppi u qallu li jixtieq jgħin. Insellem lil kulħadd u nawgura lil kulħadd il-weekend it-tajjeb. Kulħadd jaf f'pajjiżna f'dawn l-aħħar snin il-progress li sar fejn jidħlu id-drittijiet ċivili. U allura ma nistax nifhem għaliex dan il-priġunier mhux jitħalla jew mhux qed jingħata iċ-ċans possibbli illi jingħaqad mal-maħbuba tiegħu fi żwieġ ċivili. Fid-dmirijiet tagħna is-sindki għandna li nistgħu nżewġu b'mod ċivili. Jiena nappella biex tinstab soluzzjoni. Imma jekk soluzzjoni mhux ser tinstab, jiena qed nofri bħala sindku s-servizzi tiegħi illi niġi fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, niġi flimkien magħkom u nżewġu lil din il-koppja anki fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Nerġa' ngħid nawgura li tinstab soluzzjoni. Ma jekk din ma tinstabx, jiena lest li niġi u nżewweġ il din il-koppja fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Minn aħna biex nwaqfu milli dan iż-żwieġ jirnexxi, li nwaqfu din l-imħabba li tirnexxi. Huma min huma il-persuni. Nirringrazzjaw l-Alfred Zammit is-Sindku tal-Belt tal-interess li wara din l-istorja kuntatjana dil-ġimgħa. Kif ednilkom ħana qed nibqgħu insegwu matul dil-ġimgħa kif edna anke fil-programm tal-ġimgħa l-oħra infetħet kawża kostituzzjonali li fost l-oħrajn qed titlob illi immedjatament isir dan iż-żwieġ ta' din il-koppja. Qed jidhru għall-koppja l-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo. Kif nagħmlu mal-istejjer kollha li jkollna se nibqgħu insegwu u nżommukom informati.